Fl-2008 l-Prim Ministru wiegħed li ser inaqqas id-deficit iżda minflok splodih b'4 darbit aktar. Huwa qal li dan id-deficit ma żdiedx minħabba n-nefqa kapitali għal proġetti li tant għandna bżonn għaliex f'dan il-qasam in-nefqa rikorrenti naqset u mhux żdiedet. Lanqas ma żdiedet għal Joseph Muscat minħabba li l-Gvern nefaq il-flus biex isalva l-impjiegi għaliex id-deficit żdied b'ħafna aktar minn kemm intefqu fuq dawn l-iskemi. Wisq anqas ma żdied għaliex nefaq aktar fuq l-edukazzjoni u s-saħħa minħabba li f'dawn l-4 snin il-Gvern nefaq anqas milli kien ibbaġitja. Joseph Muscat kwota dak il qalet il-Kummissjoni Ewropea u li kieku ma kienx għall-affarijiet ta' darba, id-deficit kien ser kun ola sew mit-3% stabbiliti fil-kriterji ta' Maastricht. U dan għal Joseph Muscat meta suppost pajjiżna ilu sentejn bis-surplus imma fil-budget ta' din is-sena, is-surplus reġa' ġie pospost għas-sena 2016. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li kemm ilu responsabbli l-Prim Ministru l-ammont ta' nies jgħixu f'riskju ta' faqar żdiedu bit-12,000 u wieħed minn kull 4 persuni f'pajjiżna bħalissa jinsabu f'riskju ta' faqar. Huwa qal li dan huwa turija ta' ċertifikat ta' falliment li gvern ġdid ser jiġġieled kontrih. Bl-istess mod Joseph Muscat qal li gvern ġdid ser isib il-flus biex jiġġieled il-faqar u jgħin lil middle class. Semma l-flus moħlija u żieda fl-ispejjeż fejn minn lista li preżenta il-kont tal-ħela tela b'668 miljun euro li ma flus imbagħad ma jinkludux lanqas il-flus moħlija fuq il-Parlament ġdid u l-pont li ma jwassal għall-imkien. Dwar id-dejn Joseph Muscat qal li qabel l-elezzjoni l-Prim Ministru qal li ser isit id-dejn b'26 miljun euro biss u minflok id-dejjen 5 darbit aktar. Huwa qal li l-Gvern ma jistax iġib skużi minħabba l-kriżi internazzjonali. Illum, għal Joseph Muscat, id-dejn tal-pajjiż ilaħħaq il-5,000 miljun euro bil-flus imorru f'Power Station ma taħdimx, sptar li tiġa ġiżajr, Parlament ġdid, teatru bla saqaf, pont li ma jwassal għal-imkien u karozzi tal-linja li ma jwasslux fil-ħin.